Fl-aħħar 4 ġimgħat il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal investa 154 miljun euro f'pensjonijiet u benefiċċji b'żidiet imħabbrin fil-budget 2025. Dan se jwassal biex sal-aħħar ta' din is-sena l-investiment soċjali fil-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali ilaħħaq il-1.6 biljun euro, l-akbar investiment ta' kull żmien. Ħabbar dan il-Ministru Michael Falzon f'konferenza l-aħbarijiet fejn spjega li l-investiment f'benefiċċji għal familji bit-tfal u familji bidħul baxx jew medju ittripla minn 50 miljun euro fl-2013 għal madwar 152 miljun euro sa din is-sena. Matul din il-konferenza l-aħbarijiet ħabbar ukoll kif pensjonanti Romol se jirċievu l-ewwel pagament tal-pensjoni miżjuda għal din is-sena filwaqt li se jingħataw ukoll benefiċċji oħrajn bħal dawk tal-mard, tal-qatt u għal dawk li soffrew korriment fuq il-post tax-xogħol. Is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Mark Mussu spjega li b'kollox hemm aktar minn 18,000 Romol li se jitħallsu aktar minn 17 miljun euro fl-ewwel 4 ġimgħat tas-sena. Il-pagamenti inkludu iż-żieda 8 euro fil-ġimgħa, dan filwaqt li aktar minn 9,400 persuna se jitħallsu aktar minn 1.4 miljun euro f'assistenza għal mard, waqt li 1,091 persuna li qed jitħallsu benefiċċji kontributorji temporanji oħrajn minħabba mard, korriment jew qatt temporanju. Dan filwaqt li dawk li qed jitħallsu għall-assistenza għal qatt niżlu għal 212 li hu l-aktar numru baxx ta' benefiċjarji ta' din l-assistenza ta' kull żmien. Kollox dawn l-aħħar 4 ġimgħat għamilna madwar 154 miljun euro f'pagamenti, pensjonijiet u benefiċċji li jinkludu żidiet imħabbra fil-budget u sal-aħħar tas-sena ħankunu qed nilħqu l-1,600 miljun euro f'benefiċċji u pensjonijiet. Il-Ministru Falzon qal kif bdejna sena oħra u ruħ soċjali tal-Gvern issaħħet. Investiment ta' 154 miljun f'4 ġimgħat. Mira illi ninvestu direttament fil-bwiet tan-nies 1,600 miljun din is-sena. Dik hija l-viżjoni soċjali ta' Partit Laburista fil-Gvern dejjem hekk kienet u dejjem hekk ħad tibqa' li nkunu gvern tan-nies u li nkunu gvern man-nies.